Il-faċilità korrettiva ta' Kortin tinsab taħt allert wara is-sejba ta' każ ta' tuberkulożi fost il-priġunieri. Il-priġunieri tiegħed l-isptar Mater Dei nhar il-Ħadd li għadda wara li żviluppa xi sintomi. Liema sintomi ġew ikkonfermati bħala tuberkulożi jumejn wara. Intant ġie spjegat li meta dan il-priġunier daħal il-ħabs sarulu t-testijiet mediċi kollha mitluba. Min informazzjoni li waslet minn ġewwa Net News jidher li l-priġunier li huma Marokkin u li r-riżulta pożittiva tuberkulożi kien jinsab f'Division 11. B'din id-division kollha issa tinsab iżolata fil-Barracks tal-Armata. Division 11 hemm tuberculosis. Il-Marta jgħidula. Virus qawwi qriebi. Issa qed jinvestigaw ħadu divizjoni 11 kollha l-isptar, li qatt l-isptar il-Barracks ħaduhom. Issa biżibitat minn nies għax dejja Marta qrieba. Ma nafx jiġri jekk hawn xi ħadd kien il-divizjoni 11 ġie hawnhekk ma nafux. Hawn biża kbira hawnhekk. Hawnhekk hawn qed nisma' mal-kollega tiegħi hawn wieħed ġie hawnhekk. U ħaduh wara ħadha laħaq ma nafux x'hawnhux. Ġie spjegat l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettiva ħadet il-prekawzjonijiet kollha bil-contact tracing ta' 3 ġimgħat u testijiet mediċi ta' 82 persuna. Liema testijiet s'issa rriżultaw kollha fi negattiv. Minkejja li d-division kollha tinsab f'iżolament, xorta waħda hemm biża' fost il-priġunieri li jista' jkun hemm priġunieri infettati.